Maltin biss stazzjon tar-radju ġdid li qed ispazju lil kanzunetti lokali 24 siegħa kuljum. Dan huwa l-istazzjoni li l-ġimniedi llum Media.Link Communications stazzjon li se jkun aċċessibbli biss fuq il-pjattaforma tad-DAB. Net News tkellem mas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u Kap Eżekuttiv tal-kumpanija Michael Piccinino fejn saq dwar l-importanza li l-medja tespandi fuq pjattaformi ġodda. Stazzjon illi mhuwiex ħajkun politiku, però ħajkun stazzjon fej ħanatu spazju l-artisti Maltin sabiex iwasslu it-talent tagħhom għand kemm jista' jkun Maltin imbarra. U allura huwa ta' onur għall Partit Nazzjonalista illi dal-istazzjon illi fil-waqt li ħajkun qed jgħin il-medja tal-Partit Nazzjonalista biex ikun iktar ukoll kommerċjalment sostenibbli, ħajkun qed jgħin ukoll artisti Maltin sabiex iwasslu it-talent tagħhom għand dawk il-ħafna nies illi iva jridu jisimgħu mużika ta' artisti Maltin. Kellimna wkoll mal-kap tal-programmi Joseph Fitzpatrick fejn spjega illi dan l-istazzjon se jkun qiegħed idoqq biss mużika bil-Malti u mużika miktuba mill-Maltin u l-Awċin. Ħassejna li għandna nagħtu dan l-ispazju ġdid fis-suq lokali, l-importanza ta' dak li hu Malti, jiġifieri anke b'rikonoxximent lill-awturi, kompożituri u kantanti illi jużaw il-lingwa tagħna jew huma Maltin illi qegħdin f'dan ix-xena tal-mużika. Fil-waqt illi Karl Guder, kap tal-operat tal-kumpanija sostna li din hija avventura ġdida li jinsab fiduċjuż li se tkun qed tagħti l-frott tagħha bilan li semmija jingħataw l-aqwa servizz. Illum in-nies qed jagħmlu shift mill-FM għad-DAB. U allura ħassejna li aħna l-media company l-unika waħda f'Malta illi għandha l-pjattaformi kollha, televiżjoni, radio, online portals, gazzetti li fejn konna niqsin kien propju fuq id-DAB. U allura ħassejna li anke hemmhekk ridna noħolqu niċċa. Apparti li dan l-istazzjon se jkun aċċessibbli fuq il-pjattaforma tad-DAB matul il-jiem li ġejjin il-pubbliku se jkun jista' wkoll jieħu toma tiegħu kemm fuq il-medja soċjali kif ukoll fuq sit online.